Salm numru 6. Talba fil-periklu tal-mewt. Mulej, la ċanfarnix fil-korla tiegħek. La twiddibnix fis-saħna tiegħek. Ħenna lija, mulej, għaliex inħossni mifni. Fejjaqni, mulej, għaliex għadmi nfarrak. Ruħi imħawda għall-aħħar. Mulej, int kemm seddum ma tismani. Dur lejja, mulej, u eħlisni. Salvani fġieħ it-tiba tiegħek. Għax ħadd mill-mejtin ma jiftakar fik. Min ifaħrek fart li mwiet. Infnejt bitnejt tiegħi. Kull lejl nibki fuq frixi. Bid-dmuħ inxarrab sotti. Għajnejja bil-biki tarqu u nfnew minħabba l-edewwa tiegħi. Dbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen, għax sema l-mulej il-biki tiegħi. Sema l-mulej it-ħannin tiegħi. Jilqa l-mulej it-talba tiegħi. Jistħu u jinfixlu għall-aħħar l-edewwa tiegħi kollha. U minnu fih jerġgħu lura mħawda.